Grazzi tal-li tajtna ċans niltaqgħu ma' Eliza. Din kienet waħda mit-talb li l-ħbieb ta' Eliza resqu waqt il-funeral tagħha fil-Knisja Parrokjali f'Ħażebbuġ. Dan għax il-funeral tagħha ma kienx biss ċerimonja funebri li fiha ngħatat l-aħħar tislima, iżda tarat il-ħajr lill-Alla tal-li għalkemm għal żmien qasir ħalla l-karattru ta' Eliza jibdilhom. Eliza tilfet ħajjitha traġikament f'inċident ta' traffiku li seħħ il-ħamis fil-Mellieħa. Il-Knisja ta' Ħażebbuġ imżejna bi bżiżaq roża u bojot tlestiet sabiex għall-aħħar darba tilqa' lil Eliza għal pinnies li tul ħajjitha tant ħabbewha. Fost il-qraba u l-ħbieb kien hemm sħaba li poġġew fuq il-bank tal-iskola magħha li żifnu magħha waqt il-lezzjonijiet ta' sfin li kienet tattendi u li tant għamlet avventuri magħhom għall-grupp tal-Scouts. Fuq wiċċhom deret id-dieqa tat-telfa ta' ċkejkna li bil-kumpanija tagħha tant kienet timlilhom ħajjithom iżda wkoll wens għax jafu li gawdewha kemm setgħu. Dawn l-emozzjonijiet qasmuhom anke permezz tal-offerti tal-Wart Abjad li grupp kbir minn sħaba tellaw fuq l-artal. Il-Patri Salesjan Sandro Camilleri li ċċelebra l-qudiesa fl-omelija stqar li Eliza kienet farfet ħieles, ħielsa bl-onesta tagħha u bil-karattru ferrieħi tagħha. Irrakkonti kif ħajjitha dejjem għexet qrib ta' Ġesu, hekk kif ma' kull ċans li kellha kienet titlob u tkanta kanta tifħir lill-Alla. Stqar li hija kienet taġġeb lil kulħadd bl-eżempju li kienet tagħti, kliem li verament jirrifletti l-frażi li kienet tħobb tgħid jien ta' Ġesu. Fil-waqt li s-soltu kienet tkun li tikser is-silenzju biċ-ċajt, is-sfin u l-kant tagħha, din id-darba kienu l-qraba u l-ħbieb tagħha li fit-tmiem il-quddiesa kisru s-silenzju taqsim ta' qalb b'ċabċipa waħda hekk kif it-tebut abjad ta' Eliza xiref fuq it-suntier. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.